Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Byron Camilleri żar l-Iskola Primarja tar-Rabat fl-ewwel żjara tiegħu f'dan id-Dekasteru. Hawnhekk huwa segwa mill-qrib il-ħidma li titwettaq f'konformità mal-prinċipji tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni sal-2030 li tqiegħed il-benesseri, l-emanċipazzjoni u l-inklużjoni tal-istudent fiċ-ċentru tas-sistema edukattiva. Din l-iskola infetħet 3 snin ilu wara investiment sostanzjali f'infrastruttura edukattiva moderna. Din hija eżempju ċar ta' trasformazzjoni li għaddejja fis-settur edukattiv. L-iskola tilqa' fiha 422 student mifruxa fuq 13 il-klassi tal-kindergarten u 18 il-klassi tal-primarja. Hija magħmra b'faċilitajiet moderni li jinkludu spazji għall-arti u l-mużika, gym, multi-sensory room u diversi risorsi diġitali li jkomplu isaħħu l-esperjenza tat-tagħlim. Il-Ministru Byron Camilleri qal li din l-iskola hija eżempju ċar ta' kif l-investiment fil-faċilitajiet fl-inklużjoni u fl-innovazzjoni qed iwassal għal opportunitajiet aħjar għall-istudenti. Stajt nosserva żewġ affarijiet mod partikolari ħafna. Dedikazzjoni eċċellenti tal-għalliema u dawk kollha li jieħdu ħsieb f'din l-iskola primarja, però wkoll stajt ninnota studenti li japprezzaw ħafna l-għalliema tagħhom u studenti li għalmuhom anke jaħsbu u b'ċertu personalità. U dan il-mod inħares il-qudiem li b'din il-ħidma rridu nagħmlu flimkien tkun ibbażata anke fuq dawn il-prinċipji u